4 tiem biss qabel il-festa tal-miliet, fl-eqqel ta' dan iż-żmien festiv. Minn parti sal-ikliet, tiżinu mużika fit-toroq u il-pjazzezz minn attivitajiet fuq barra għal festini tal-familja kif ukoll il-ħelu assoċjat ma' dan iż-żmien tas-sena. L-ispirtu tal-miliet issa jinsab fl-aqwa tiegħu. Huma bosta dawk li assoċjaw dan iż-żmien mas-sens ta' da ferħ u paċi, elementi li jinħassu ferm fost il-Maltin kif spjegawlna in-nies kollha li jiltqajna magħhom fl-aħħar jiem fit-toroq tal-belt meta staqsejnihom kif se jqattaw dawn il-ġranet festivi. Għal ħafna il-miliet u l-ewwel tas-sena huma okkażjonijiet li fihom jinġabru bħala familja, jieklu flimkien u jgħozzu il-preżenza ta' xulxin. Dan fil-waqt li oħrajn iqattaw dawn il-ġranet mal-ħbieb jippreparaw l-ikel, joħorġu jew imorru il-quddies ta' nofs il-lejl li għadha tradizzjoni b'saħħitha ferm. Kif tqattaw lejlet il-miliet? Jien, id-daru. U lejlet l-ewwel tas-sena? Noħroġ niġi l-belt. Mal-familja. U lejlet l-ewwel tas-sena? L-istess ta' mal-familja. Mal-familja ta'. U lejlet l-ewwel tas-sena? Ma mbagħad forsi noħorġu daqsxejn mal-ħbieb u hekk. Għodu nippreparaw l-ikla tal-miliet. U da, mbagħad nixtieq immur qudiesa bil-lex, naraħ qisu għandu sinifikat, tidħol fis-spiritu tal-miliet dik li tasma' l-qudiesa u hekk u l-politika tat-tifel se jew xina forsi naqra anzjana issa. Però bqajt dak l-spiritu hekk joġobni. Mal-familja, id-dar. Għand it-tifla, għandha t-tifla noqogħdu hemm. Mal-familja. Mal-familja l-qudiesa nofs il-lejl. U lejlet l-ewwel tas-sena mbagħad? Ejjew noħorġu l-istess, l-qudiesa l-aħħar tas-sena aħna. U lejlet l-ewwel tas-sena? Lejlet l-ewwel tas-sena qasna fuq għadna qasam minna pjanajna. Bla-pjana għadna. Intant huma bosta il-persuni li f'dawn l-aħħar ġranet ta' qabel il-miliet għażlu li jippjanaw xi safra jew żjara sal-gżira ta' Għawdex biex igawdu l-wirijiet tal-presepji jew l-attivitajiet varji li qed isiru. Oħrajn erħewla lejn il-ħwienet sabiex iħilsu x-xiri tar-rigali għal dawk l-aktar eżis għal-jum. U għal min forsi ma ħelisx ir-rigali f'dan l-aħħar weekend ta' qabel il-miliet, jittama li lest ix-xiri li fadal fl-aħħar jiem ta' qabel jum il-miliet nhar il-ħamis li ġej.